Tnediet uffiċjalment il-ġimgħa dedikata għan-negozji żgħar u medji għal din is-sena. L-SMEs Week, kif inhi magħrufa wkoll, se tkun mifruxa fuq numru ta' jiem bejn Ottubru u Novembru. Diversi għaqdiet u msieħba soċjali se jtellgħu attivitajiet biex titraw hemm aktar kuxjenza dwar in-negozji żgħar u medji. Waqt it-tnedija uffiċjali tal avveniment, il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri spjega kif l-SMEs jiffurmaw il-bażi tal-ekonomija tagħna, 99% tas-sem fis-suq. Mod skiet, il-Ministru Xkembri sostna li l-burokrazija żejda taxkil u għalhekk kif kien imwiet fil-manifest elettorali Malta flimkien, il-Gvern qiegħed jaħdem fuq 3 proġetti li se jnaqsu l-garanzija b'mod drastika. Rigward fondi Ewropej, il-Ministru Xkembri qal li anke hawn qed isir xogħol biex titnaqqas il-burokrazija u jiġi simplifikat il-mod kif kumpaniji, speċjalment dawk żgħar u mikro, ikunu jista' jaċċessaw il-fondi Ewropej. U semma kif matul din is-sena kienu diversi l-iskemi u miżuri kemm il-fondi Ewropej u fondi lokali immirati speċifikament biex jiġu mejjuna l-SMEs. Fost oħrajn il-Ministru Xkembri semma l-Venture Capital Fund li hu fond total ta' 10 miljun euro li se jgħin startups fuq teknoloġija innovattiva għal video games, e-sports, ICT, fintech, life science, pharma, green energy, filming industry, agritech, AI, fost oħrajn. Semma wkoll is-Seed Investment Scheme, skema li toffri inċentiv forma ta' krediti ta' taxxa lil kumpanija Maltin wara li jkunu investew fi startups. Daw kollha huma indirizzati sabiex nassistu flimkien ma' miżuri oħra li ħanħabbru issa fil-budget nassistu dik l-attività ekonomika li aktar iffukata fuq high value added fuq l-aspett diġitali u fuq l-aspett iktar ambjentali.